lura wara dik il-pawsa qasira u magħna ngħaqad George Vella, konsulent finanzjarju. George, nirringrazzjak li aċċettajt li tkun magħna llum. Nirringrazzja lilek tal-istedina. Fil-storja li kellna f'dan il-programm smajna kemm missier li kien viżjonarju u kien vera moħħ ta' negozjant għax kien jara opportunitajiet il-botu jidħlilhom bir-ras biex tajtek li kabbar in-negozju, it-tieni ġenerazzjoni li kienet fl-era ta' Tony Gullajmir li kellimna ftit iktar qabel, baqa ikabbar in-negozju, però waslu fi stat meta in-negozju kien se jieqaf. U ħadu l-passi neċessarji biex kollox isir ovvjament kif suppost u għalkemm il-frott ta' dik il-ħidma kollha tal-missier u tal-liben ma baqgħetx għaddejja, ma il-frott mar qisu b'mod monetarju lejn il-familja. Meta negozju tal-familja tiġi affaċċjata jew tkun qiegħda tibża li tista' tiġi affaċċjata minn sitwazzjonijiet bħal dawn, x'jista' jsir biex jew tevita jew inkella forsi tipprepara għalihom sitwazzjonijiet bħal dawn? Fil-fatt, konsulenti finanzjarji affermati l-ewwel ħaġa li jgħidulek meta jkunu qed janalizzaw il-business tiegħek jew meta inti tavviċinhom biex jgħinuk tiffinanzja business, jkun għadu ma bediex. L-ewwel ħaġa li jitolbuk jgħidulek orrejt mela aħna qed naqblu mal-pjanijiet tiegħek, kollox qiegħed f'postu, imma il-mistoqsija l-kbira hija meta tiddeċidi li toħroġ kif se toħroġ. U qed inġib dal-eżempju għaliex jiena nemmen illi di l-kwistjoni ta' suċċessjoni ta' min se jieħu warajk, ta' se jiġri wara li inti tiġbad iddejja għandek aptit tagħmel affarijiet oħra, għandek tindirizza mill-ewwel ġurnata, għandek tindirizza qabel ma tibda. Issa din hija xi ħaġa li forsi tinstema' teoretika, ma l-verità li meta naraw l-ammont ta' businesses illi ikun hemm problemi ta' din natura fihom, xi daqqiet tibda tikkonvinċi ruħek illi mhux valla pena li tibda jekk ma tax kif toħroġ. Issa mbagħad meta wieħed iħares lej affarijiet ta' suċċessjoni, jiena naqsamhom fi tlieta. L-ewwel ħaġa il-persuna iktar milli il-persuna li jaħseb fih innifsu. Kif nafu il-persuni jinbidlu. Il-persuni ikunu kuntenti, sodisfatti b'dak li qed jagħmlu jekk ikunu ħielsa jagħmlu deċiżjonijiet, jekk ikunu indipendenti jagħmlu dak li bekk jiġi sodisfazzjon. Sfortunatament mhux neċessarjament illi dik tibqa' għaddejja għal żmien twil ħafna. U allura persuna irrid jaħseb illi meta il-passjoni, id-drive, il-teknika li għandu, il-kapaċitajiet li għandu, il-issuq jibda jurih li wasal iż-żmien li jibda jmexxi lej post ieħor, il-persuna ma jispiċċax imxekkel mill-business tiegħu stess. Mela allura anke egoistikament il-persuna li beda business għandu jibda jaħseb bis-suċċessjoni mill-bidunet għaliex jista' jkun li hu fi żmien ħajtu ikollu x-xewqa li ma jibqax imxekkel b'daw ir-responsabbiltajiet u jimxi lemm. Mela allura importanti li jibda kemm jista' jkun malajr. Ġifieri meta jibda n-negozju jibda mill-ewwel. Jibda jara wkoll is-suċċessjoni kif se tkun. Bil-fors. Issa mbagħad jiġu l-komplikazzjonijiet tal-familja. Jiena naf familji fejn it-tfal minn xkunithom kienu imtaqlin bil-ħsieb illi la jikbru jridu jew ma jridux daw jridu jieħdu l-business tal-familja. U hawn minnu tajjeb għal din u hawn min mhuwiex tajjeb għaliha. U allura importanti illi nagħmlu separazzjoni, id-distinzjoni bejn ownership ta' kumpanija u management ta' kumpanija. L-ownership jista' jkun jintiret u dik m'għandek bżonn kapaċitajiet kbar kull m'għandek bħala kwalifika li inti t-tifel jew inti il-persuna li min għandu l-business illum ħajafdalek l-ownership tiegħu. Imma hemm il-management u dan hija area li forsi l-inqas li nifhmuha. Jiena li hija professjoni daqs oħrajn.
il-kwalitajiet uniċi li rrid ikollok biex tkun tajjeb fil-business huma ftit nies li għandhom u iċ-chances illi għax il-missier jew l-om kella dawk il-kwalitajiet mela tfal awtomatikament se jkollhom dawk il-kwalitajiet, iċ-chances huma limitati immens. Eżatt, hawnhekk fejn tidħol naħseb il-governanza kooperattiva. Mhux hekk. U allura l-tfal meta jkun hemm dik is-suċċessjoni jekk inti taħsbilhom biex tifrexilhom is-sodda, trid tieħu ħsieb li l-ownership jibqa' hemmhekk. Min-naħa l-oħra, in-naħa tal-management, dak huwa dak li nsejħulu merit-based, jew inti ħatkun kapaċi jew inti ħatkun kapaċi u biex it-tfal dak li tħallilhom fisma ta' business jkun jibqgħu jiswew, inti l-aħjar ħaġa li għandek tagħmel hija li l-management tal-kumpanija taf minnu kapaċi jagħmilha min għandu issa jekk it-tfal il-bambini tihom il-grazzja li jkollhom dawk il-kapaċitajiet, mela tant l-aħjar ikunu kemm owners u kemm managers. Imma once li nisseparaw naħseb il-problemi ta' suċċessjoni jonqsu immensament. Grazzi George, nixtieq li għandna iktar ħin għaliex naħseb hemm ħafna fejn nimirħu f'dan is-suġġett, forsi jkollna ċans fi programmi li ġejjin.